L-Aġenzija Internazzjonali DBRS Morningstar ikkonfermat ir-rating ta' pajjiżna bħala A high stable. Dan huwa l-aħjar rating li pajjiżna qatt ingħata minn din l-Aġenzija. L-esperti sostnew li riżultati ekonomiċi u fiskali b'saħħithom li kellu pajjiżna qabel il-pandemija ipattu għar-riskji li jitbaxxa rating. Innutaw il-progress ta' Malta fil-ġlida kontra l-ħasil tal-flus u l-finanzjar tat-terrorizmu u l-importanza li l-Gvern Malti qiegħed jagħti biex jissolvew sfidi li fadal fis-settur. B'referenza deċiżjoni tal-FATF, l-esperti sostnew li jekk il-Gvern ikompli fit-triq li qabad, l-effett ta' din id-deċiżjoni ikun mitigat. L-Aġenzija tinota li pajjiżna ntlaqat mill-pandemija wara perjodu twil ta' prestazzjoni ekonomika u fiskali b'saħħitha, li wassal biex in-negozji jkunu reżiljenti u permetta lill-Gvern biex jagħti sosten qawwi. Fid-bassir tagħhom, l-esperti sostnew li din is-sena l-ekonomija Maltija mistennija tkun xprunata mid-domanda domestika. L-esperti nutaw il-pass notevoli li bih mexa l-pjan ta' tilqim f'pajjiżna u jsostnu li l-fondi Ewropej kapaċi jtejbu l-andament ekonomiku ta' Malta sansitra aktar milli previst. L-esperti indikaw ukoll fiduċja fl-abilità tal-Gvern li jpoġġi l-finanzi pubbliċi fis-sod wara li tgħaddi l-pandemija. Jitkellmu wkoll dwar ir-riżultat pożittiv tal-Manival li jindika li l-awtoritajiet qed jagħmlu progress kbir fil-qasam regolatorju, tant li l-esperti jsostnu li l-indikaturi ta' governanza tal-Bank Dinji għal Malta huma ġeneralment konformi ma' dawk tal-medja tal-Unjoni Ewropea. L-esperti jinnutaw ukoll li l-Prim Ministru Roberta Bela provda impetu ġdid biex isaħħaħ is-saltna ta' dritt mindu ħatmun tal-pajjiż f'Jannar tas-sena l-oħra u saħansitra elenkaw il-kliem ta' tifhir li kellha l-Kummissjoni Venezja għal liġijiet ġodda li għaddew mill-Parlament. Fi-stqarrija l-Gvern laqa dan iċ-ċertifikat ta' ħidma li saret fl-aħħar xhur u sostna d-determinazzjoni li dan ix-xogħol ikompli jissaħħaħ fi żmien li ġej. Fuq Twitter, il-Prim Ministru Roberta Bela laqa l-kunfidenza li għandhom l-esperti tad-DBRS fl-irkupru ekonomiku ta' pajjiżna u nota kif l-esperti nutaw l-impatt ta' riformi istituzzjonali, regolatorji u leġiżlazzjonijiet pożittivi fuq pajjiżna.